Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Matul is-sena l-oħra saru numru rekord ta' operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei. Tant li minn Awwissu li għadda bdew isiru interventi wara is-6 ta' filgħaxija. Għal dan il-Ministru għas-Saħħa ġew Etienne Abela f'dibattitu li kellu mal-eks kap nazzjonalista Adrien Delija fuq NetTV. Waqt dan id-dibattitu, il-Ministru għas-Saħħa kien ċar fl-isforzi li l-Gvern qiegħed jagħmel sabiex il-pazjenti verament jingħataw l-aqwa servizz. Is-sena li għaddiet, operations ġewwa Mater Dei saru 62,000 fuqhom. Dawn huma 4,000 iktar mis-sena ta' qabel. Is-sena ta' qabel kienu saru iktar minn qabel. Fl-istess waqt, il-Ministru tenna kif l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kien hemm żieda ta' 1000 operazzjoni għal rekord ieħor ta' 5,529 operazzjoni. Apparti dawn, saru madwar 2,110 operazzjoni fi ftehim mal-privat. Il-Ministru Abela żvela kif fl-2024 in-numru ta' testijiet fil-laboratorju f'Mater Dei laħqu rekord ta' aktar minn 15 miljun test, fil-waqt li f'Għawdex laħaq l-470,000. Iżda l-ħidma fil-qasam tas-saħħa ma tiqafx hemm, hekk kif kien hemm ukoll żieda fin-numru ta' X-rays, grazzi għal ħidma sewja li qed jagħmlu l-ispeċjalisti. Ġewwa l-Isptar Mater Dei, is-sena l-oħra saru kważi 300,000 tip ta' X-ray. Ġewwa l-Primary Health saru 1,150. Ħadd dubita minn dan numri ta' Il-Ministru għas-Saħħa qal ukoll li huwa sodisfatt li mhux qed ikun hemm pazjenti li qed jiġu rikoverati l-isptar fil-kuraturi. Dan bil-kontra għal dak li qed jiġri madwar id-dinja kollha, fejn anke minħabba iż-żieda kbira fil-każ ta' influwenza u mart ieħor reġjonali, l-isptarijiet barranin qed joffru kura lil pazjenti fil-kuraturi u fil-parkeġġi. Dwar is-sitwazzjoni tal-emerġenza, il-Ministru għas-Saħħa qal li qed isiru investiment b'saħħtu sabiex il-ħin tal-istennija jonqos, anke bil-ħruġ tat-tender għall-espansjoni tal-emerġenza. Hawn anke rrefera għal ħidma li saret fl-emerġenza matul l-2024. L-emerġenza ta' Mater Dei, is-sena li għaddiet l-2024, l-ispeċjalisti tagħna raw 140,000 pazjent. Tgħidli dak normali, da żgur għall-popolazzjoni tagħna huwa normali. Minnhom 46,000 daħlu l-isptar. Quddiem dan kollu, id-Deputat Nazzjonalista Adrien Delija qal li dawn iċ-ċifri mhux jimpressjonawh. Li tgħidli illi irrikorrew 140,000 assolutament ma tli xejn. Dwar l-isptar Kering Grek, il-Ministru qal li se jkun qed jinħareġ tender sabiex ikun jista' jiġi ristrutturat.